Jiena mort għal-tlet waqat u għazilt li l-om per se għal-fat li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-qat nibda l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej.